Tlieta filgħodu f'konferenza f'Dar il-Mediterran, il-partiti politiċi u l-imsieħba soċjali iffirmaw dikjarazzjoni dwar ix-xogħol biex flimkien ifasslu politika l-ħolqien tal-impjiegi sas-sena 2020. Id-dikjarazzjoni ġiet iffirmata wara li kien hemm qbil dwar il-proposti mresqa mill-Union ħaddiema maqudin bit-titlu Jobs plus Malta's Active Labour Market Policy. Is-Segretarju Ġenerali tal-UHM Josef Vella spjega li fost il-miri stabbiliti f'din id-dikjarazzjoni hemm dik li żdied bi 3% n-numru ta' ħaddiema ta' bejn l-20 u l-64 sena. Mira oħra hija li jiżdied il-livell edukattiv il-fuq mis-sekondarja ta' dawk li jaħdmu. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-iffirmar ta' din id-dikjarazzjoni huwa kisba doppja. Għalija l-ewwel kisba huwa l-fatt illi mhux biss l-unions u min jħaddem qegħdin flimkien biex jaqblu fuq test ta' għanijiet, imma li l-unions kollha qegħdin flimkien jaqblu fuq test ta' għanijiet. U jien fil-waqt li jinfaħħar u nikkongratula lill-UHM ta' din l-inizjattiva tajba ħafna, infaħħar u nikkongratula lill-General Workers Union, lill-Forum, lill-CMTU li kollha bħala qdiet ta' min jaħdem tal-unions tal-ħaddiema taw sinjal qawwi ħafna ta' maturità. Dan jawgura tajjeb ħafna l-ġejjieni għal Joseph Muscat, l-istess bħal proposta tal-General Workers Union biex l-imsieħba soċjali jibdew jiltaqgħu qabel il-laqgħat tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD li fi kliemu tista' tkun iż-żerrija biex xi darba jifforma Trade Union Council. Għal l-MCSD għandu jkompli juri din it-tip ta' inizjattiva fejn ikun aktar proattiv. Nixtiequ naraw u għas-snin li ġejjin sitwazzjoni fejn aktar milli gvern jiġi għand l-MCSD biex jagħti l-femitt tiegħu mbagħad jisma' lura, dik ovvjament li tibqa' dik il-funzjoni, imma li l-MCSD jiġi għand il-gvern bl-ideat kemm jista' jkun maqbula bejn kulħadd u jekk tkun proposta tal-MCSD ma nixtieqx din tkun fuqla fqara, ma nixtieqx din tkun inizjattiva waħda u daqshekk. Qal li din l-okkażjoni uriet li dan il-mudell ħadem u għalhekk jista' jaħdem drabi oħra bl-imsieħba soċjali għandhom jibqgħu jieħdu dawn l-inizjattivi. Joseph Muscat qal li t-tieni kisba hija l-kontenut li l-partiti u l-imsieħba soċjali qablu fuqu b'miri realistiċi iżda fl-istess ħin ambizzjużi. Din hija triq il-qudiem għal Joseph Muscat. Qal li wara l-iffirmar ta' din id-dikjarazzjoni, l-implementazzjoni hija kruċjali bir-rwol tal-MCSD jkun li jispjega l-kisbiet li jkunu saru fuq il-miri stabbiliti u li jekk ikun hemm bżonn jaġġorna l-istess miri. Joseph Muscat saħaq ukoll dwar il-ħtieġa li ndaħlu vitalità mill-ġdid fil-miżuri favur il-familja. Min-naħa tiegħu il-Kap Nazzjonalista Lorenz Gonzi tkellem dwar il-bżonn li fis-snin li ġejjin inżidu n-nisa fil-postijiet tax-xogħol, żied li hemm bżonn li jiżdiedu l-postijiet tax-xogħol iżda mhux mal-gvern.